Fl-aħħar ġimgħat reġgħet tfeġġet il-polemika dwar il-vaċċin tal-MMR. L-ewwel doża ta' dan il-vaċċin tingħata lit-trabi ta' 13-il xahar u t-tieni doża bejn it-3 u 4 snin. Kollox beda fl-1996 meta t-tabib Ingliż Andrew Wakefield tkellem kontra dan il-vaċċin li jkumbatti l-ħosba il-gattone u l-ħosba Ġermaniża u fir-riċerka tiegħu qal li din qed tikkawża l-awtiżmu fost it-tfal. Minħabba fek ħafna ommijiet speċjalment f'Wales ma ħadux it-trabi tagħhom għat-tilqima u l-każijiet tal-ħosba żdiedu. Xjenzati barranin sostnew li l-kampanja ta' Dr. Wakefield kienet ibbażata fuq riċerka falsa u akkużaw li qed ipoġġi lil persuni oħrajn f'riskju. Fil-fatt wara qatt ta' studji ġie konkluż mill-Kunsill Mediku Ġenerali tar-Renju Unit li Dr. Wakefield kien diżonest u irresponsabbli u ordna testijiet mingħajr l-approvazzjoni etika. Tkellimna ma' Dr. Charmaine Gawci fejn sostniet li l-Ministeru tas-Sahha jagħmilha ċara li m'hemm l-ebda proċedura formali tal-Unjoni Ewropea li qed tinvestiga jew tevalwa l-profil tal-benefiċċji kontra r-riski ta' dan il-vaċċin. Din it-tilqima hija importanti ħafna tfal għaliex biha tista' tevita ħafna infezzjonijiet. Nevitaw l-infezzjoni tal-ħosba li jekk inti taqbdek il-ħosba jista' jkollok komplikazzjoni bħal infezzjonijiet fil-widnejn, anke infezzjonijiet fil-moħħ li jistgħu wkoll iwasslu għall-mewt. Tevitalek ukoll il-gattone u anke tevitalek il-ħosba Ġermaniża li nafu li jekk taqbad waħda li hija tqila jista' jkun hemm komplikazzjonijiet fit-tarbija li titwielet. L-Aqda Dinjija tas-Saħħa stmat li din it-tilqima evitat l-imwiet ta' 13 miljun persuna. U għalhekk aħna nkorriġġixxu l-ġenituri biex jieħdu l-pariri tat-tobba u l-professjonisti biex jagħtu din it-tilqima lit-tfal. Il-pożizzjoni tal-Ministeru tibqa' li din it-tilqima għandha effett pożittiv fid-dawl tan-numru ta' każijiet ta' ħosba fl-Ewropa. Dan huwa eżempju ċar li prevenzjoni hija aħjar mill-kura, sostniet it-tabiba Gawci.